Fl-aħħar jiem ix-Shadow Minister Nazzjonalista Marta Sportelli xandret fuq il-profil tagħha ta' Facebook li flimkien mal-familja tagħha waqt mixja il-baħrija bina prova jeskava għal fossili. Iżda għajla ħasbet li dan seta' jaqlala xi ftit tal-inkwiet. Propju fit-13 ta' wissu Sportelli telet ritratt ta' bina bodda fideħ jeskava għal fossili. Iżda dan huwa strettament projbit mill-lat dwar il-patrimonju kulturali. Għaldaqstant huwa illegali li jkunu disturbati u estratti fossili mill-Gżejjer Maltin. Malta Times of Malta, Superintendent tal-Wirt Kulturali, Anthony Paċ qal li l-fossili huma ta' importanza ġeoloġika kbira u għaldaqstant jaqgħu taħt patrimonju. Qal l-eskavazzjoni u l-irkupru ta' dawn il-fossili huma regolati bil-liġi u min ma josservax ir-regoli u anki b'negliġenza jikkawża danni jew jeqret il-patrimonju jista' jeħel multa ta' 1,000 euro li tibqa' tila anki sa 100,000 euro. Ma l-istess ġurnal Portelli insistit li flimkien mal-familja tagħha marru biss tal-mixja u mhux biex jeskavaw għax hija saħansitra kienet bil-flop. Qalet ukoll li ma ħadux għodda magħhom biex jagħmlu dan ix-xogħol. Iżda ritratti li tellet hija stess fuq Facebook u li jista' jarahom kulħadd jiġdu mod ieħor.